Għall-ewwel darba fil-jum id-dedikat għall-annimali, it-tellet serata ta' premjazzjoni għall-annimali u dawk li bl-aġir tagħhom tul is-sena jipproteġuhom u jieħdu ħsiebhom. Għal din is-serata kien hemm preżenti Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela li stqarret kif din ma kienx biss attività kosmetika iżda waħda sinifikattiva. L-okkażjoni tal-lum mhix biss ċerimonjali, mhix biss kosmetika, hija waħda sinifikattiva ħafna fejn qegħdin nibagħtu messaġġ ċar dik li l-annimali għandhom ikunu parti integrali mill-ħajja tagħna. Tul is-serata nataw bosta premji lil persuni differenti li bl-irwol differenti tagħhom b'xi mod jgħinu sabiex l-annimali f'pajjiżna ikunu protetti. Dan fil-waqt li nataw premijiet l-annimali wkoll li b'xi mod jew ieħor ikunu taw servizz kbir lil bniedem. Ingħataw ukoll numru ta' premijiet speċjali. Fost l-oħrajn Dr. Lidja Bela tat premju speċjali lil Jake Vella li permezz ta' għawma li għamel ġabar somma sabiħa lis-santwarju AAA. Il-Ministru għad-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo stqar kif il-Ministeru ħass il-bżonn li għall-ewwel darba tkun organizzata din iċ-ċerimonja anke bħala ringrazzjament għax-xogħol kbir li qed isir fil-qasam minn persuni differenti. Hija importanti li ssir l-ewwel biex nirrikonoxxu x-xogħol kbir li jagħmlu l-NGOs, il-volontiera, l-ħaddiema tad-dipartiment f'dal-qasam. U tienet biex ngħidu grazzi wkoll l-annimali li jġibuna tant fil-familji tagħna. Intant il-ġurnalista ta' One News Kimberly Portelli ġiet fit-tieni post għall-onur ta' stejjer fl-aħbarijiet bit-tema tal-annimali.